L-oppożizzjoni trid tara l-istituzzjonijiet kollha jaħdmu tajjeb flimkien biex pajjiżna jkollu garanzija li għandu sistemi li verament jaħdmu kif suppost. Il-gvern m'għandu l-ebda dritta li bqa' jikkalpesta s-saltna ta' dritt. Ma jimportax. Qed jagħmel ħażin, qed jgħidulu, ma jimportax u b'din il-liġi meta jagħmel xejn biex indirizzaw. Once the government is ignoring the recommendation of the Venice Commission, the only legitimate conclusion that one can arrive is that the government is deliberately acting in bad faith. Id-dikjara dan il-kap tal-oppożizzjoni Adrian D'Elia li fil-Parlament kien qed jitkellem waqt li qed tkun diskussa s-separazzjoni fl-irwoli tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Lill-Gvern ħa direzzjoni oħra. Beda jneżza, ineħħi, inaqqas minn dak il-grupp tal-liġijiet li kellna naraw. U jġibhom quddiem dal-Parlament waħda waħda. Għalfejn? Mhux xorta jgħidu n-nies waħda waħda wkollha f'daqqa le. Inti ma tistax tara xi ħaġa taħdem u tara il-magna waħda, il-gearbox waħda, il-qafas waħda, ix-xezi waħdu, il-karozza waħda, trid tara kollox f'daqqa kif jaħdem flimkien biex tara sa jaħdem tajjeb. Waqt li kwota minn rapport ippubblikat fl-aħħar sija ta' Adrian D'Elia qal li l-fatti juru li l-liġi kif proposta mill-Gvern tmur kontra dak propost mill-Kummissjoni Venezia, il-Kostituzzjoni Maltija u l-obbligi internazzjonali li Malta suppost osserva. Din hija l-liġi tan-niket fjakka f'qira illi tikkalpesta d-drittijiet ċari tas-saltna ta' dritt u qed tisfida u tmur kontra dak kollu li hemm fil-Venice Commission. U kull fejn Malta f'dawk li huma s-setturi internazzjonali hija membru. Minn flok jitnaqqas il-poter tal-Avukat Ġenerali, il-Gvern qed jipproponi liġi li għall-kuntrarju ittieħ aktar poter fosthom billi jibqa' jiċċerja l-FIU. Għandna l-Avukat Ġenerali sal-lum għandu saħħiet waħdu totali għażilx imes xiex mingħajr ma jindaħallu ħadd u din il-liġi qed ittieħ iktar u mhux inqas saħħa. Adrian D'Elia wissa li l-Gvern qed jipprova jgħaddi liġi minn taħt biex ikompli jaħtaf u jsaħħaħ il-poteri tiegħu u għalhekk l-Oppożizzjoni mhix taqbel mal-liġi kif proposta mill-Gvern. U jiena nistieden il-kull min irid min-naħa tal-Gvern li jġib lil min irid esperti Maltin jew barranin illi jekk verament irid ibiddel il-qafas tal-liġijiet f'pajjiżna illi tarġa' tibda is-saltan il-liġi ta' dritt u d-demokrazija f'pajjiżna ma jiġi hawnhekk u jitħaq bina imma jiġi verament fil-konvenzjoni kostituzzjonali u nagħmlu l-affarijiet bis-serjetà kif jixraq u kif dal-poplu den jutana għandu dritt illi jistenna.